Ġiet varata t-tieni edizzjoni tal-iskema STEM Community Fund li se tgħin organizzazzjonijiet eliġibbli sabiex jimplementaw fil-komunità proġetti relatati max-xjenza, t-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika magħrufa bit-terminu STEM. Organizzazzjonijiet li jingħaqdu ma' riċerkaturi u professjonist f'dan il-qasam jistgħu jibbenefikaw minn sa massimu ta' 8,000 euro kull proġett. L-iskema tnediet mis-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppardi waqt konferenza tal-aħbarijiet. Il-National STEM Community Fund huwa mmexxi mill-STEM Engagement Working Group taħt id-direzzjoni taċ-Ċentru Xjentifiku Interattiv l-Esplora fih dan il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għas-Settur Volontarju. Is-Segretarju Parlamentari Kita Zoppardi saħaq dwar l-importanza ta' inizjattivi simili biex aktar nies ikomplu jersqu lejn is-suġġetti STEM. Illum kien ta' pjaċir għalija li għatteni darba nidejna din l-iskema ta' STEM fil-komunità. Bi-STEM qed nifhmu is-suġġetti tax-xjenza, it-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika. Nafu meta nitkellmu fuq ekonomija sostenibbli u kompetittiva, nafu kemm is-suq tax-xogħol qed jitlobna ħaddiema b'dawn il-kwalifiċi għalhekk aħna qed inkomplu nxerrdu u nħeġġu aktar żgħażagħ u studenti tagħna jażlu dawn is-suġġetti. Huwa spjega wkoll l-importanza tax-xogħol tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCST bilan li jippromuovi s-suġġetti STEM f'pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-MCST Silvio Xerri saħaq fuq l-impenn tal-Esplora biex tqarreb ix-xjenza lejn is-soċjetà. Dan huwa fond interessanti għaliex hemm allokat fih 24,000 u wieħed jistgħu sa massimu ta' 8,000 għal kull proġett. Dawn il-proġetti wieħed jista' jallaċċja ruħu ma' nies li hemm fix-xjenza, riċerkaturi u jagħmel proġett illi jwassal biex jieħu dawn il-fondi.